Ma t-tokki ta' nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġrat waħda tinkiteb li gerxet il-kollha sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kollu nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Intom rajtu din l-istatwa l-ġdida li ġabu fil-palazz? Kemm ġbitni xejn. Kemm ma taqbilx mad-dekor tal-palazz, kemm m'għandix dak id-demjur kif tajdu intom iż-żaża. Ma nafx jiena, ħanaqra ftit żur. Il-patt tal-prinċep. Żmien twil ilu kien jgħix prinċep ġewwa Palazz Maestus fuq quċċata ta' belt grandjuża. Lejn il-punent ta' din il-belt kien hemm baħar iżraq u leqqieni daqs iż-żaffir. Lejn il-vant, il-barra miswar tal-belt, kien hemm anqbuta sħiħa ta' bliet u villaġġi sa fejn twassal il-għajn. Il-prinċep kien raġel żbejja iżda kien vanitus u jaħseb li d-dinja iddur madwaru. U kien spiċċa fuq it-tron taħt ċirkostanzi kemm xejn strambi minħabba li ommu missieru ebu lejl wieħed meta kien għadu daqsxejn ta' tarbija ta' ftit ġimgħat. Bosta kienu jemnu li kienu ħatfuhom il-furbani, filwaqt li oħrajn kellhom teoriji iktar misterjużi u strambi. Il-każ baqa' qatt ma ġie solvut u kien l-ikbar teba' fl-istorja ta' din l-art. Ħadd qatt ma kien jazzarda jsemmi lir-re u lir-reġina bil-biża' li huma wkoll jispiċċaw bħalhom. Meta tfarfar, il-prinċep sema' xnijat fuq x'kien ġralhom u meta staqsa lil qrabatu qalulu li r-re u r-reġina telqu biex ifittxu kura għall-marda li ħakmithom ftit wara li twilet, iżda sfortunatament qatt ma ġew lura. Il-prinċep dejjem afda fil-konsli tiegħu f'dak kollu li kellu x'jaqsam ma' tmexxija tal-imperu. Fil-frattemp hu kien qatta ġranet sħaħ jixxaħxaħ fil-palazz, jipprova l-isbaħ wejjeġ, jiekol l-itjeb ikel jew idoq xi strument mużikali tal-iprem kwalità. Xejn ma kien jonqsu u kien jaħseb li n-nies li lin mill-palazz kienu jgħixu fl-istess lussu bħalu, iżda r-realtà kienet mod ieħor. Meta ma kienx ikun qed itella xi ballu fiswali u l-ġonna pittoreski tal-palazz, il-prinċep kienet lena tiegħu iżur it-teatru biex jisma' xi kunċert jew jara xi opra imtella mill-Orkestra Rjali. Din l-orkestra kienet verament waħda speċjali għax kull membru kien jintgħażel mill-belt u raħal differenti tar-renju. Għalkemm il-prinċep kien meqjus bħala il-mexxej tar-renju minħabba li kien l-uniku eredi tar-re u r-reġina, il-liġi kienet tisħaq li hu seta' jiġi nkurunat re kif jalaq 30 sena. Dil-ġurnata kienet biss ftit jiem il-bogħod meta irċieva stedina għal tnedija ta' opra ġdida lejlet eluq sninu jisimha Il-Prinċep Perfett. Tistgħu taħsbu kemm ħa gost u ħassu iktar gburi bih innifsu hekk kif sar jaf? Il-lejla tant mistennija waslet u l-port kien imdawwal blaneċ jaqsmu l-fliegu lejn il-belt. It-toroq kienu kollha mżejna bi fjuri u pavaljuni għaċ-ċelebrazzjoni tant mistennija. It-teatru kien mimli daqs bajda bl-iktar nies importanti u nobli tar-renju. Kulħadd kien ħerqan biex jara din l-opra. Ħaġa oħra li għanqlet kurżità kbira kienet li ħadd ma kien jaf min kien il-kompożitur. Daqqet il-qampina issa ħajkolli mmur.